nisewa s-sejjet għanċ. Mux kullħat jaf nipet nisewa ġuħa? U t-għem ġibtu l-ispektur. Naħf, naħf. Ġilet ma l-nisew għabba fiħ, nitroħu niftaħ l-għajnir. Għemessa, nafx nisewa għamil iżjiet għalih. Daqseb grabi għada. F'dik litra hemm ċarotont kif l-awtoritajiet jinsabhom ħasbin għall-mod kif ħallal tal-każin l-aħmar idaħluh fin-nassa. Lui jistat jek tassa jemmen? Bela l-ġej, dak kollu li ġara dakinhar wasal għand min kellu jasal. Dejniet nantx, sa jinvestigaw. Ikolli ngħid, dun sab ma jdux mil ħakappilla. Flabdun Benit? U bad niġu wattu? Ma jxaqlux. Tifemmi raħal fuq kollox għaddis jimxi fl-art. Iva, ma jekk il-kappilla jieġel għamil deċizjoni laħħa kontra l-każin, jkun affarijiet jiġu sew. Sew. Allur inti jidhirlek li għall-festa tal-qaddis għandu jħalli x-xjat hemm jiġu jdoqqu jismu jkantaw jitfgħu l-bottin. Ma allura hemm tibqa taqla l-inkwiet. Papalija, kun imbirka mur. Hi, jak se nerġaw nibdew blinkwit, naqbadu nitlaqjina. Issa deċiża. Għamel intoħt, mux sa waqfek, jekk kint kontenta bih. Hemmx tagħmel, kontent int, kontent kulħadd, biss jien dak kien għarem int. Il-spiċċa kollox bil ċirġit. Imma l-gwerra ta' hemm moħħ. Taħraq! Dun Benit! Dun Benit! Dun Benit, Sinjora Gizella! Dun Benit! Dun Benit! Ah, għax, ġara li sarru kollu. Mela, għajdi, mela, ħelmu! Ajma, biex tħabbat. Kiku ta' fu xokkan di fuqi. Għallu ġara li sarru kollu. Għatra kamel darba għad babas fil-daw. Min għallek li kont jgħat il-babas fil-daw. Nisabu għafu tamer. Ommi kienet tajt li ma tagħti ħoqata tittoqgħod iddur għax id-dem jaqadlek. Iva ma biex ħadqat għandx. Ġiżi. Xi ġrala? Emmi, tik ħalbu li toqgħodni. Tik għadha li bil tritwili. Iva tkellem għal xi ġrala. Hemm flart wiċċal fuq. Wiċċal fuq. Titlaq! Illum stess titlaq! Fejn? Ġew il-pulizija. Pulizija? Oħt, ċempel il-Pippo, dak kien ħobta nies, joħorġu għażgu. Joħorġu għalfi. Mux bil-ħafx ġara stada edha. Ġiet ambulanza għadu għal-isptar! L-isptar? L-isptar? Korrit? Ma jgħidx jaxtar, kultan, kif għalli nismajt grafita? Din kien joqsa Dun Benit miskin. Mux bizzejt għandu l-inkwiet. Tortio, l-inkwiet u għifiċu. Xlina l-inti kizom ma mjowe. Għazzet raħ tiġi dil-roda. Oh, mil-konvent kien ġeja kif għallu ta'. Tajr ixtit għal-soru. Fej bħajt? Għala, ntlift. Stajt ċempilt? Mela jenan zinnumlu. Kiko fittix fil-direttori se fejna fin kappillan wieħed għaw fil-raħal. Isma, għaw mawħat? Le, għalix, edin l-istar. Għax, ġizi tajru ta' karozza, imma ċempiltu għallu li manda xej grafi. Ġifri daw ma jafux li kellin iġijin? Le, għaddu ma jafu bxej u naħseb minix beħsib li nejdillu ma lissa. Ma pass pass l-importanti u li tħatta bħala seftura. Dan ġen, forsi għaw tinsab kontenta ġizi u ħanini minnek. Dik mux binti daqs kemm inti binti jent. Ġizi, kif qatmet li għandi uħtima? Għax kif kienu seħħew iċ-ċirkostanzi kontat li aħjar ma tkunx taf imissa l-affarijiet nbillu. Jien naf minn jafx konfużjoni kellhom. Weġed gradi? Ma nafx. Xi kultant ma tiġ toqgħod fuq in-nies għax qatt ilma mala jagħmlu għadira, jiena li kont minnek kont naqbad imur id-dar tagħhom. Rili ma mursin. Kalli xirajt ma Dun Benit. Mela ħat ibqaw dejjem bil-ġiliet intom it-tnejn. U mhux xogħol tiegħek jara sa jivvinta. Ħanċempel waħda. Jekk ser iċċempel minn ti sissib il-ħadd id-dar. Mhux aħjar tmur l-isptar? Tiġi miegħi. Imxi.
Ma lissa kifedlek, dawk huma l-iktar nies mitla din id-dar. Issa jekk tinserta li tkun hawn u taħbad ma xi ħadd minnhom tinsirx. Il-għabar jinti ġiżi fejt? U taħseb li dawk mhux se jindunaw li jiena m'inhiex ġiżi. Mhux jindunaw intu waqt tfula maqsuma bilkemm narafkom jiena separ minn ma jafkomx. Isma' ma jien ħerġa' ftit. Ella qed titlef. Jekk ġiżi qiegħed għall-isptar, inti ma tistax toqgħod tiġri barra. Ġifri jien ħanqgħod hawn ġew nsakra. Allura. Bil-ħaq, għax insejt ngħidlek. Hawnhekk għandu jiġi Monsinjur. Jisti kemm indumu għaw ġibru hekk sew. Oqgħod bil-aqal u m'hemmx xogħol pomerijiet smajt. Ejja ħallu lik il-kamra tiegħek. Isma ma. X'għad li jismu dak l-arus tazzija Gizella? Pippo. Taf x'għaġeb fihu. Maħx minn fejn sabitu jindi. Naċċa dalkom li manda xejn ġara. Ma se żommar l-osservazzjoni. Għala xejn. Għada se skur id-dar. Grazie, Dott. Kif inhi? M'għandha xejn bravi, imma mħabba li ħabtet rasa. Se jżommu hawnhekk il-lilla. Kif inhi sabiħa? Tajba nisti, nista' tobba. Sobdak m'intix ġejje. Qed forsi m'għandekx pjaċir bija Dun Benit. Wasalt ħin. Għada tkun id-dar. Tkun trid tiġi taf. Ejja d-dar. Niġi. Niġi tibżax. Naf meta se jasal is-suggestant l-ġdidi. Jien saqsejtu Dun Salt. Għam id-dera ħadd ma tħajjar, il-qalb se jkollu niqbgħu. Waħdek taf? Jiġifier. Jien xogħol se nkun, nkun il-gabbana biha ġalat. Jien u ġina. Intu ġina? X'kombinazzjoni marret il-gabbana tfitti xogħol kunt hemmhekk jien u sit il-gabbana offrilna li jtielna qed nejju. Isma' sabu jaf. Issa kien taħħaġ tal-lus rasu dak, ma tafx kemm jgħira li għalak. Jagħmilu xi importanti jaħan kun xogħol u bija ġalak. Ġiżi, kif inhi bilha? Ħarġet mill-isptar. Missek mort darata, hemm kont qbil. Konna. Ma dal-aħħar jisal tieni l-ġembu. Anzi, jgħatli ma tiġix toħroġ min jeżjed. Inti għadek bil-ħsieb? Xi jaħsib? Li tiżewġu. Dak żgur, devoq nibdan fa' ġewwa. Nawgura lek. Aqba. Dan? Jien għalija, mhux isbaħ mill-libertà mal. Jo jiva! X'kont semmejt? Tiex imur jieħdu fi x'kombinhom. Tajba l-idea. Ġib is-sellum miegħek. Ġejta stellini. Stellini. Ġovan, tgħidli xejn aktar. Jiena Ġovan. Għamilli pjaġir għatlek u tgħidli xejn aktar. Isir li jsir, jekk qed nibqa' qbir, tgħidli xejn aktar, jien ma nifrax aktar tal-lingwi. Filli hawn u filli mhux hawn, u jekk imorru naħa l-oħra mmorru, bidnu bidna b'kollox ġobba, m'intix tara naputija għandna ma m'idhiġ. Kollox sew, kollox sew, imma fl-aħħar mill-aħħar jiena foqgħok tixtaq tinkellek tax. X'ittalli foqtok? Għax jew insum tek xi dawn li jiżewġu. Tassew proset, għaj meta dda. Issa mbagħad jekk tibża xi ma jekk tippermettili, nagħmilek mistoqsija waħda. Fajja ġovan. Inti għadek biex siplu ma tħallim xi toqgħu ta' Gazella Aħmar. Ja għawġi xi ħadd jgħidlek biex toqgħod tistaqsini. Jekk ma jinqala xejn id-deċiżjoni li ħadd, aktar xi mbiddilha. U l-banda l-ħamra ddoq fil-festa ta' San Katant. Prossi Dun Benit. Mill-ewwel qed tilhom jien Dun Benit għaddis jimxi fl-art. Jaf jgħader u jaħ. Ġovan, mhux aħjar l-inċens inħalluh għal xi funzjoni reliġjuża, eh? Għat issemmi l-funzjonijiet reliġjużi. Dak il-Monsinjur meta baqsibu jasar. Yeah.
xabijar? Ma bħar? Fuq edin, għax birra kenna incident. Tassew. U marru l-isptar. U l-madoffi kem jimbezzule. Mit? Mit. U le, mux il-kappillan, il-neputija tijaw, ġizi. Ew, allura, kħagġuħra, ma għatalin jaw barra. Idħol, sur? Grazie per mettini. Idħol. Od bil-eda. Grazie. Fossi. Kemandu dar sabiħa l-kappilla. Iva, mux ħazin. Gbira zgur. Allura, il-neputija edha l-isptar? Le, għaw edha s-sabatuwa. Ma kelli xie affarijiet gravi tajri ta' karozza laqti ta' frasa u sturdi ftit. Il-marelli miskina kemm isfortunata tmut, tmut zgur. U le, tabi. U t-tobba fi xif mur. Daqqa fuq ir-ras ma' uxar minna tmut illum ja għada tmut zgur miskina. Għannu rikkem ħagġa serja daqqa fuq ir-ras. Jina kella ħbibti għal miskin waqa mis-sodda u ħabat rasu mal-art. U mit? Mit. Ma miex ma' t-tanħana biex niftehmu. Ma' skont il-mara tiegħu baqa' sejjer lura minn dakinhar li għala din id-daqqa. Allura ma tantx dan ħaj miskin? Le, mit, mit, mit. Xi 30 sena wara, ta' imma mit, mit. Allura 30 sena wara, mit għax ħabat rasu b'mifa. Skużani, taf ma narrax għal fejandek toqgħod tajjaq miegħi. Jina kull ma qed nagħmel, ngħid dak li qalt lill-mara tiegħu ma forsi aħjar mhurux niġi darba oħra ħansibek f'burda ta' ħjar. Mhur ġejja darba oħra. Sur? Skużani x'qasat lek x'isimni Giuseppe Monsignore. Giuseppe Monsignore? Signorina Gizella! Signorina! Oggi! Oggi, monsignore! Oggi! Oggi! Signorina Gizella! Signorina! Shhh! Guarda, che c'è un po' di collo! Signore Eccellenza! Che valore va bene con la mia mano! Signora! Shhh! Monsignore! Scusali, Serafina, eccellenza. Di nata eccellenza, nata, Ina Giuseppe, sì. Iva, monsignore. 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 Ina, propriamente, del cappellan, Jatin Keller. Il cappellan Marsagni, si è arrivato con au. Scusami, Nara. Lena. Għara x-sta jixrob, għafirlu xaħġa, x-nofrilek eccellenza? Dġaħtilkom, dint eccellenza naqtaħwa. Mena x-ħalofrilek? Ġimmil in-natura. Mela daċċajn in-bejti rrit, ħanġib lek jien. Min dak li hopp, jixrob Dun Benit. Poċi, poċi bil-ħeda. Le, poċi r-dejja, dejem jek ma jimkurtax. Kif ma tewiġi bħat? Skużawni, skużani da' ċinta. Allura, inti għamdod? Le, ma Gizella ħat iżewġ li tzijo Pippo, allura li ġinti għadaqatit. U għande, paridejn tassew il-wi. Ibżali u me? Għaw l-imbejt mos. Grazzi. Jider tajje, missa naraw il-palat. Tajje pubni, laqsbew saħelwa, taġbejba fil-fjur taħħa. Poetiku, monsignor. Biex ngħidlek ġieli nħarbi x'ħaġa, ma naturalment ikolli bżonn l-ispirazzjoni. Skużani, Serafina, ma ħajkolli mhur għax bħalissa tziju jkun qed jistennini. Skużani, Eccellenza.
Dinek tagħmel. Tifla sew tal-għena, ma mistħija. Għallu sal-sagristan. L-sagristan? Iva, ma issa sa jitlaq, la jiġi ieħor jitlaq. Ara se jxorbu, inti jista di xok su kapilla. Ejna ma ġejx għabbeċ di xok, ma ġejx biex nitkellem. Dun Benit, ġej dawn u tajt naħbar sabiħa, u jkollok ti xok ma' nissa. Msomma, għamil s-sirqija. Għamilu whisky doppju mela gwert. Ne, doppju doppju, ma tibdi nisker. Tista tisker issa? Ikellek tgħidilna, għattulna. Imma aqbaw ġed kelmu daf. Meta trid sur kapillan, għidilna u nintaqgħu formalment. Sa, jew tiġi int jew kellha niġu aħna l-uffiċċju tiegħek. Mela niħorbu bis-saħħa ta' Dun Benit. X'inhi l-okkażjoni? Wi x'inhi l-okkażjoni li wara nixorbu. Allura inti tiġi minnu? Le, jiena l-housekeeper. Ma jibatix il-kapilla. Ismu Marieċ ta' ma peress li soħtu għad iż-żewġ. Inti miż-żewġa? Kont. Ma kien telaqni r-raġel 16 sena ilu. 16 sena? Ewa, ma nixxi ngħidu minn dak iż-żmien l-għaw sibt ieħor, mhux hekk? Isma' jiena bil-Knisja ta' miż-żewġa. X'għandu x'jaħsab? Tgħidlix li inti għamilt 16-il sena mingħajr il-kumpanija ta' raġel. Importanti li naqra mbiet. Jidru mill-aħjar dawn in-nies jekk jirnexxi li naħseb li mmur tajjeb magħhom. Grazzi. Poċi, poċi mille taħdeja, jissi, jissi. Allura, xatli li jismi? Serafina. Ah, Serafina. Serafina, Iva. Skużani, mandraċ. Allura, inti għawn torbo. Mitnej sal-ġimax, s-sibtu l-ħadd, il-mur f'appartament. Benit, mela mhux hawn naqas. Mela tfittex? Lil-ħija. Il-Knisja mort? Min imma diġeja mhux hemm naqas. L-istess baħuk jitlaq u ma jitkellimx f'emmar. Stenna ftit, stenna ftit. Każin l-aħmar mort. Każin l-aħmar. M'għandekx tagħmel ġovan. Kieku kellix nagħmel m'iniex hawn. Ħalla lili hawn. Jekk tgħaddi sal-każin l-aħmar taf issibu hekk. Ma, x'mar jagħmel hemm? Se jħallihom idoqqu għall-festa ta' San Katant. Isma' inti x'fittu. Kien ma' sigħu. L-isbaħ ħaġa li hawn fid-dinja hija l-imħabba. Dinja mingħajr imħabba hija biss infern. Iva, Eċċellenza. Giuseppi, Ġu. Zeppi. Ma nsibu daqxej bitqila biex nseħlek hekk bismek, inti importanti ba' nseħlek Monsinjur? Le, allura f'dak il-każ, Monsinjore. Imma saħi kull imur forsi nsib kamra f'lukanda. Le, ma tarax. Inti hawn se toqgħod kemm hi kbira did-dar, ġaħsibnilek għall-kamra. Tassew. Aħjar kieku. Jiena waħdi ħa norqod. Ta' żgur hemm ma' fejn saqsi? Ma xina bil-lejl niddejja norqod waħdi. Fil-każ ngħid lil Dun Benit. Forsi jibda joqgħod minn aklu. Tajjeb hekk? Tajlu xejn, tajlu xejn. Inti xi morru mela? Fejn? Tobin il-kamra tas-sodda tiegħi. Fuq. Fuq? Għalfejn tippreferi jisben? Le, nippreferi fuq.
ħabib, jina, san ħallikom għax nafax xa baħta. Oj, mad morġe, għamillu laħarijħed. Le, li li tamillix. Għara, Dwart, għamillu drink għalija. Mbaddi ġem ħazdek għada xa għanix tusfuħi. Għara, Gizella! Għara, Gizella! Ġara xaħġa baħt? Hej, id-darra minn Monsignor. Min? Ħadd mhu suppost li jaf, għax kellu jiġi inkognito. Inkognitix? Inkognito, pajżan biex ħadd ma jkun jaf li qiegħed hawn. U se jitħallaq man-nies biex ikun jista' jitkixxef. Xi tkixxef? Il-qagħda tar-raħal, l-inkwiet parrokkjali. Ismuħi, għamilli pjaċir. Lili kellimni bil-Maltese Safi, għax meta kun qed titkellem ma' Wenzu, ngħid ċeħmerija u naqta' ċart. L-inkwiet li kien hawn ma' Dun Benit. Jara tagħmilu t-tort. Issa, jekk jirriżulta li dak l-inkwiet kollu għal Dun Benit, allura daqshekk hawn ikollu jitlaq. Imma l-inkwiet mhux l-oħra jħolquh. Dak x'ngħidu aħna imma? L-oħra mhux hekk jgħidu tax. Hemm inti m'għidtix li kollox irranġaw. Dakax Dun Benit makak. Meta sar jaf li ġej il-Monsinjur jinvestiga, bidel id-deċiżjoni li kien ħa u se jħallihom idoqqu għall-festa issa. Imma jien ma nistax nitmetta' hi. L-ewwel għax ma kien se jħallihom Dun Benit qed jitkontrih. Issa se jħallihom xorta waħda qed jitkontrih. Jien qed nikkontra tiegħu. Mhux inta dik kif qed jgħu makak, jiġifieri biex isalva ġildu. No, però wkoll aktar jien noqgħod niġi nitkellem miegħek, id-dawra kollox kif trid int. Għallejtu kien hawn Lena u Sarafina. Kela Sarafina? Min? Ġien Monsinjur? Iva, ġi. Kela issa? Le, għaw jgħat. Ismi dan xi ħaġa? Naħseb tagħlaq tixtaq xi impressjoni għaliex x'kultant imbagħti biha. Ħossib taf, kellem tabib? Darba kont għamilt vista ma kien tani xi firmli. Ismin tam rittuħax fi kasin Mornejlu. Le, ħalli għammek, għan mux jaxse prijat nistikani u ġaħġa. Xaħal, ħalli għamnek? Iva bsa jibqa. Ma, it jistriħ ftita xħassu daċxajn għajjien. Għamur nkompli daċxajta. Ma, nafx kifat nara l-Serafina. Ma, għandrex, tibadi l-impressjoni. Isma, għajnu t-waqqafa ta' għutmur t-istriħ għax mux jittaġobni. Mur kompli jitfloka uħt. Aħjar, ħamur, noħsi fjina. Taġġir xoħt. Ġin Monsen, jurti. Iva, ġin. Naxi uħt maħna. Ek naħse. Jina għom inti xoħu pjaċirti. Għalija ġorta, imma dama ġibix xoħu pjaċira għonek ta' ġibix jinvestika. U la jitlaq probabilment Dun Benito ipar-par minn raħal. Ma mandu xarfin jiddeċidi jekk. Il-raħal kullħat tħobbok, kullħat jaff kemm jilek fil-parroċċa kemm ġib tal-qoddim. Ekk għod naħseb jien ukoll. Imma xi wħud. Bagħtu informazzjoni u allegazzjonijiet fuori. Bekk. Li ħabżuni. Sin torrej. Tajba ħafna. Kont firġa. Fej sejra? Sejra sal-kunvent. Fej sor Roberta. Xtaqt ngħidlek xi ħaġa, Tim. Għajdi. Biss ma rridekx tagħmilha fatt għax għandi m'inhiex ċerta. Ċerta m'hiex. Jekk ġejja xi bomba. Somma jdejk fuq. Jekk il-bambin irid, si. Deċidejt li mur solu. Solu? Inti ċerta? Iva, solu, si. Solu?
Forse ma da xkif, jien għala ġabar. Dolo dom edda bdijt fil-qoddies. Forse jitħeħe ġaħat mir-raħal. Ara, Dun Benit, jina deċis, mus-seni pasa kristan. Ibi minċom sa għan tifek. Paga daj ba għandek. Ma daj ġbati? Il-ħeni, Dun Benit, kisruni. Iva nati, ma s-sapporti. Se kemmi tlaq il-monsignor għabem, għaz għandib zonnok. Ara, jina ma s-seni tlaq għabem għan għabżank. U n-wajtek li se kemmi kuna il-monsignor, ma kif jitlaq u, daqse. Nittama li ġiġi ħas se kemmi tlaq il-monsignor għanċ. Ġiġi kifin? Ġiġi. Għaddi la kollox. Isma bejnietna. Għadha mhix ċerta. Ċar. Imma tħajlet mur soġu. Ajwa wx. Ġiżi! Ġiżi se ma soħru! Efemmi, għadha mhix ċerta, imma ħsib hemm, għad. Ara laħħal qertat kollha xejn ma ħadta. Il-menti nirajk, ma xaħse hemm minni. Bibiż għalifa? Għandi kemm xi żrar għaliex. Għax aktarx għandu ġir monsinjur. Uħt ġiżi sejra soru, hej. Bissaħħa tiegħek ġiżi. U bissaħħa tiegħek Sensiela Benit. U tiegħek ukoll tiegħek Gizella. Ġejja! Tixrob? U le, kont se nieħu l-ewwel grok. Ġejt nara kif int. Inti kif qed tarani? Tidher tajba. Jaqgħu Gizella fuq qiegħda? Gizella marret ant il-ħajjata. Il-Monsinjur kien hawn imma ħareġ ukoll. U Serafina ħarġet tixtri. Jiġifieri hawn ma bħadtux hekk. Qed lek jien li waħidna qegħdin? Kollha su, ngħaddi aktar tard. X'aġlantek? Smaj qgħu qed tibżam minni. Ikolli ngħidilek tixrob mhux ħażin mhux hekk. U le, forsi ħadd xi żewġ grokki toħra qabel. U ma mhux ħajagħmel differenza. Ejja ħana mill grokk. Le, sejjer jien. Mhux qabel tieħu grokk ħor miegħi. Ikolli ngħid ma tiflaħx int. Jista' jkun li għad mistorduta mid-daqqa li ħadd u għalhekk l-inkwiet ma tantx jagħmilli tajjeb. Ix-xorb ma tantx jagħmillek tajjeb. Tlatt. Mhux qabel ma tieħu grokk ieħor miegħi. Kollu nieħu wieħed u nitlaq. Le, jina laq tlift moħħi u laqqas fis-sakra. Wejja sur Pippo, waħidna qegħdi. U jekk nintrissed busti, se nibda nwerżaq u ngħajjat u ngħidilhom li attakkajtni. X'inhu? X'inti tagħmel?
Inkella ma jemmanix li attakajti, x'se nagħmel ħanek. Das gur, u taħseb li se jemmen li lek Dun Benit, ux, se namel ħan komplin ċarra? Kolosso, kolosso, imbosek, imma rassan ejlek. Sork, fajt istiex. Serafina, ħan ejlek. Ma raċċa mill-li Serafina ċarrat l-dublet. Tlaq il-barra su Pippo. Xlu? Ija attakkati? Jek manti xli. Li daċċej ta' tiqla daħħiġa mill-isptar, attakkat raġel bħale. Mela ma tedirx minn wicċa kienet raġel ħażin. Ala, itlaq il-barrissa u ma jkun jaħat xej. Smajt? Seri tibżax. Raġel li l-lek? Ta' zgur, tarġa' ċarrat l-ħwejġi balla u xtija raġel ħażin l-int. Kien raġel ħażin? Inza titlaq, jew se nċerpi l-pulizija. Kolossu, kolossu. Azgur, li bil-ħaġa, musa darbawn. Int, aqbad. U mitlaq il-barra, isto stess. Tajke xe se zommja u intu kol, emma rax titrita mill-li. Jek mandix nemmen lilek, u ma nemmen xraġel, passur Pippo. Jew kella, itla l-fuq, għabin jarak xraħat, smajt? Għani t-sħana ta' fint ma tanċi l-imdorrija jen. Allura, inti għawek taħdem? Jena għatnara li rġab dilek. Rġab dil, jgħaddi naqas bizzi deċidejt. Asna f-seni mu jgħak ux tal-vanilla jgħu tal-frawli. Mux għalġerati għat nikkellem. Għal-soru. Soru? Le, rġab dili. Eġibiri, nistgħu nirġgħu nibda naħu ġo flimkien issa. Jekk inti trid u m'għandek xi oħra? Rid, żgur li rid, idħol hawn ġew, idħol ħa nagħmel kif tbiegħ il-ġarrat idħol. Ġisi.